Għandek figura off-hand Bertu ieħor? Off-hand, għandek figura off-hand. Din hija d-dikjarazzjoni ta' wieħed mill-ogħla uffiċjali fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista involut ukoll fit-tfassil tal-manifest elettorali. Mibgħut fuq networks minn Simon Busuttil biex jiddiskuti l-kampanja elettorali u l-proposti, Alex Perici Calascione ma kienx f'pożizzjoni li jagħti dettalji. Tini figura. Nistantik figura wieħed hemm qegħdin. Il-kap tal-oppożizzjoni qal ftit tal-ġematilu li l-costings mhux l-iktar ħaġa importanti u qatt ma jistgħu jkunu preċiżi. U mistoqsi dwar proposta wara oħra, Perici Calascione qal li ma jiftakarx kemm tiswa. Mhux se niftakarhom hawn u mhux ovvjament tagħmel domanda u taf li mhux se niftakarhom hawn. Fl-istess ħin kellha tingħata spjegazzjoni ta' x'inhi eżatt din il-Forza Nazzjonali novella kif iddeskrivija hu. Żewġ partiti qalu. Huma il-Partit Demokratiku u l-Partit Nazzjonalista huma żewġ partiti separati, però jikkontestaw fuq platform wieħed. U allura il-vot għand min se jmur? Il-vot għand min imur, il-Partit Nazzjonalista jew il-Partit Demokratiku? Il-vot imur għand Marlin Farrugia, kien titib. Ġifieri mhux għall-Partit Nazzjonalista. Ġifieri il-voti ta' Marlin mhux se jkunu jingħaddu mal-PN. Skur li jingħaddu mal-PN. Jekk xi ħadd sempliċi di, jekk persuna tivvota l-Marlin Farrugia, fl-opinjoni tiegħek il-min tkun qed tivvota lil Partit Nazzjonalista jew il-Partit Demokratiku? Ngħidlek qed tivvota l-Forza Nazzjonali. L-lum għandek il-Partit Nazzjonalista. Ma taħt li emblema il-Partit. L-emblema hija tal-Partit Nazzjonalista.